Permezz ta' fondi ġodda 27 kamra tan-nar li operaw b'mod volontarju ħajżidu s-sigurtà fl-operat tagħhom. Dan qed isir bis-saħħa tal-Ministeru għall-Kultura u l-Kunsill Malti għall-Arti. Kull kamra tan-nar ingħatat 5,000 euro sabiex jittieħdu miżuri li permezz tagħhom l-operat tagħhom ikun iktar sigur. Membri mill-kmamar tan-nar li kienu preżenti għal din iċ-ċerimonja esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan il-fond speċifiku dwar is-sigurtà li tnieda l-ewwel darba. Dan hekk kif qed jiġu mejjuna l-kmamar tan-nar flimkien mal-volontira tagħhom u bekk jiftaħ it-triq għal investiment kapitali bżonn jus. Mix-xogħol li jsir fil-kmamar tan-nar isir fuq bażi volontarja għalhekk ċertu investiment kapitali wieħed ikun daqsxejn bessa biex jagħmlu permezz ta' dan il-fond jiffaċilitanna ħafna iktar it-triq sabiex intejbu l-ambjent li aħna l-volontieri naħdmu ġo fih. Importanti għal kull kamra mhux għalina biss għax qed jgħinna finanzjarjament għax aħna kollha volontiera. U jgħinna biex nagħmlu l-post iktar sejf. Huwa importanti li nibqgħu naħdmu biex flimkien ikun hemm sigurtà u dejjem nagħmlu programmi mill-aħjar biex il-festa tagħna dejjem inkabruha. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega wkoll kif għandna l-obbligu li nkomplu insaħħu dan ix-xogħol kulturali importanti billi ngħinu l-kmamar tagħna rikabru s-sigurtà. Dan huwa l-ewwel fond illi safejna fuq aħna qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna biex jgħin il-kmamar tan-nar iżidu s-sigurtà tagħhom. Din hija xi ħaġa li twildet wara diskussjonijiet mal-assoċjazzjoni li rappreżenta l-kmamar tan-nar u wasalna llum fi stat fejn stajna inqasmu l-fondi. Il-Ministru Bonnici flimkien ma' Albert Marshall, il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, stqarru li dan mhux esperiment ta' darba hekk kif hemm ħsieb li fil-futur dan il-fond ikompli jiżdied sabiex jibbenefikaw aktar kmamar tan-nar.